Li l-qasam ta' saħħa f'pajjiżna tal-Gvern Laburista jaqla barax ta' kritika mhix xi ħaġa ġdida. Bil-isptar Mater Dei Kupteħ, pazjenti rikoverati fis-swali illi sa ftit ta' xurilu kienu kentin tal-ħaddiema u librerija. Pazjenti rikoverati fis-swali taħt l-art mingħajr tieqa. Ħaddiema mixutin għal rieħhom taħt il-pis tal-istress, ansjetà u lejja. Settur illi matul l-2023 il-Gvern tal-Labor tant ta' bissieq illi saħansitra kien lest iħallit l-esparijiet ta' sallu għall-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u Karen Grek fidejn il-barrani minkejja li kien konxju illi il-kuntratti li daħal fihom kienu fraudolenti minkejja illi huwa stess kien f'kollużjoni ma' Vitals u Stewart. Gvern Laburista li ilu snin wieħed sptar ġdid għall-kura psikjatrika akuta, sptar li għadu biss fuq il-pjanti. Matul dan l-aħħar deċenju ta' Gvern tal-Labor bosta kienu ir-rapporti u aħbarijiet xejn pjaċevoli illi irnexxielhom joħorġu mill-kurituri tal-Isptar Monte Carmeli biex issa kien imiss aħbar oħra li turi l-kundizzjonijiet illi dawn il-persuni jinsabu fihom tant illi il-laburisti stess issa spiċċaw iduru għal xulxin. Neville Gaffa, ex-uffiċjal f'Kastilja mal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, ħareġ jattakka lill-Ministeru għas-Saħħa pubblikament fuq il-medja soċjali fejn staqsa kif jista' jkun possibbli illi mhux kapaċi jirranġaw għadd tal-iftijiet bil-ħsara fl-isptar psikjatriku. Dan hekk kif saħaq illi f'Monte Carmeli hemm numru tal-iftijiet illi ilhom xhur sħaħ bil-ħsara musmar ieħor fuq is-sitwazzjoni tal-biki illi il-pazjenti u qrabathom jinsabu fiha. Neville Gaffa ippubblika ritratti li konferma li l-liftijiet jinsabu waqfin ta' fil-waqt li insista illi l-pazjenti li għandhom diżabilità spiċċaw maqfula fis-swali u lanqas jistgħu jinżlu fil-ġnien għal ftit arja friska. Fil-waqt il-qraba anzjani litteralment ma jifilħux jimxu qed ikollhom jitilgħu sulari ta' taraġ. Għalaqstant Gaffa staqsa lill-awtoritajiet tas-saħħa jekk jiġħdux illi l-liftijiet ilhom xhur wieqfa u min huwa responsabbli wara dan kollu. U affakkar lill-awtoritajiet illi fil-waqt li minu responsabbli jinsab kuntent tal-btajjel tal-miliet dawn il-pazjenti u qraba jinsabu għaddejjin minn kalvarju sħiħ.